Is-sena l-oħra l-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità ħadmet fuq total ta' 988 rapport ta' allegata diskriminazzjoni għabbażi ta' diżabilità. Dan fil-waqt li s-sena d-dieħla se jiġu preżentati qatt ta' bidliet leġislattivi fil-Parlament, inkluża l-introduzzjoni ta' panel li għandha twassal f'sistema ta' rimedju aktar rapida għal rapporti ta' dan it-tip. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia. Ġi spjegat li minn dawn 591 kienu pendenti mis-snin preċedenti, fil-waqt li 397 ġew ippreżentati matul is-sena taħt reviżjoni. Mill-każijiet kollha trattati kien hemm 107 fejn is-CRPD ma sabet l-ebda diskriminazzjoni. Min barra l-ilment is-CRPD proċessat ukoll 118 talba mill-pubbliku għal konsultazzjoni jew parir. Riforma oħra pjanata hija marbuta mal-implementazzjoni tal-Att Ewropew dwar l-aċċessibilità, fejn il-Kummissjoni se tieħu rwol ta' awtorità ta' sorveljanza tas-suq fil-waqt li tiżgura li l-oġġetti u s-servizzi koperti mid-direttiva ikunu aċċessibbli għal kulħadd. Il-Ministru Giulia Farrugia qalet li huwa essenzjali li nkomplu nsaħħu l-istrutturi sabiex nirrispondu b'mod aktar effiċjenti għas-sejħiet tal-poplu għall-ugwaljanza.